Ġimgħa oħra u membru parlamentari Laburista ieħor taħt investigazzjoni. Dan kif il-backbencher Laburista Katja De Giovanni spiċċat taħt investigazzjoni mill-Kummissarju tal-Protezzjoni tad-Dejta wara illi irmiet dokumenti b'informazzjoni sensittiva u personali tal-kostituenti tagħha f'boros taż-żibel, dokumenti li għal xi raġuni jew oħra spiċċaw imxerdin mat-toroq ta' Ħażebbuġ. L-investigazzjoni skattat wara li l-Ġurnal Times of Malta rrapporta dak li seħħ fit-toroq tal-lokalità ta' Ħażebbuġ. Il-lista li De Giovanni disponit minna fiż-żibel kienet tinkludi ismijiet, numri ta' identità u numri tal-mobiles kif ukoll informazzjoni dwar il-problemi tal-persuni u saħansitra anke analiżi psikoloġika tal-persuni. Professjonisti li għamlu kuntatt ma' Times spjegaw li ġeneralment tal-informazzjoni tinżamm madwar 10 snin f'post sigur u wara dawn id-dokumenti jiġu shredded u jiġu mormija b'mod xieraq mhux f'boros taż-żibel b'dan il-mod. Filwaqt li Katja De Giovanni saħqet li poġġiethom f'envelopes u boros suwed hija allegati li xi ħadd ħarbtilha fiż-żibel u xerridhomla apposta.